ma' televizjoni UTV. Ħuti ew narfu n-nuqqasijiet tagħna f'din il-qudiesa b'suffraġġju ta' Father Joseph Rapa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emin billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu għatina u Alla ħanin li ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Eid li aħna qed nagħmlu bordni tiegħek, tħalli fina frott li jibqal dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Tlaqna bil-bahar minn Troas u bqajna sejrin lejn Samor Traċja u l-għada wasalna Neapoli. Minn hemm morna Filippi li l-belt ewlenija tal-provinċja tal-Maċedonja u kolonja Romana. Għadna għal ftit jiem f'din il-belt. Meta wasal is-sibt, ħriġna barra il-bib tal-belt lejn xatt ix-xmara fejn dirilna li kien hemm dar tat-talb. Għadna bil-qiegħda u bdejna nkellmu lin-nisa li kien hemm miġbura flimkien. Waħda minnhom kien jisimha Lidja, mara minn Tijatrija, negozjanta tal-porpra u kienet tqim lil Alla. Hija qagħdet tismana u l-mulej fetħela qalba biex tifhem dak li kien jgħid Pawlu. Wara li tgħamdet, hi u l-familja tagħha talbitna u qaltilna: jekk jidrilkom li jiena nemmen fil-mulej, ejjew qogħdu d-dar tiegħi. U ġalitna noqogħdu għandha. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu t-tifħir tiegħu. Ħajfraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew l-Sion bis-sultan tagħhom. Il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. ħajfaħru bis-sfil l-isem tiegħu bid-daqq tat-tamburu taċ-ċetra għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lill-fqajrin bir-rebħa. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja li tennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq f'ommhom. Dan hu ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Inqumu għall-Evanġelju. L-Ispirtu tal-verità jixed għalija, jgħid il-mulej, u intom ukoll tagħtu xhieda. Sam il-bidu, dawn il-ħwejjeġ għedtomkom biex intom ma titfixklux. Ikeċċukom il-barra mis-sinagogi. Mhux biss, imma tasal sija. Meta min joqtolkom
jaħseb li jkun qed jagħti qima l-Alla. Dan jagħmlu għax la għarfu l-missier u laqqas lili. Imma dan kollu għedtulkom biex meta tasal is-sija li jagħmlulkom hekk tiftakru li jien għedtilkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Evanġelju nindafu mid-dnubiet tagħna. Fi preparazzjoni b'dan il-qarja l-miġja tal-Ispirtu Santu, Ġesu wiegħed li mhux se jħallina waħedna. Kien il-lejl l-iktar importanti, prezzjuż. Tant li San Ġwan fil-kapitlu 13 jgħid kelli xewqa kbira. Kelli xewqa kbira nagħmel din l-ikla tal-għid magħkom u żgur. Għaliex hija l-ikla li fiha se jwaqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija. Ġesu li kien jaf li rid iħalli din l-art u jitla s-sema jgħidilna li se jibqa' magħna. U f'dan lejl iwaqqaf l-Ewkaristija f'dik l-aħħar ċena biex jibqa' magħna bil-ġisem, bid-dem, bir-ruħ u d-divinità. Imma mhux biss. Iwiegħed li se jibgħatilna d-difensur, Spiritu Qaddis biex jiddefendina u jieħu ħsiebna. Partikolarment meta l-bniedem jaraf ġewwa fih jekk hemmx verità. Verità li taqbel mal-verità oġġettiva. Jiġifieri kuxjenza li tingħaqad mas-sewwa li jrid Alla f'ħajjitna quddiem dak li hu veru tajjeb, l-istess tjubija Alla li huwa l-uniku tajjeb. U għaliex qed jgħid mhux se nħallikom waħedkom, se nibqa' magħkom, se nibgħatilkom difensur. Għax qed jgħid dan? Għax ħadd tiġi sija li fiha intom titfixklu. Kemm jiżbalja l-bniedem li jaħseb li jagħmilha waħdu mingħajr Alla. Jitfixkel. Tkun min tkun u tkun xi tkun jekk ma żżommx l-għaqda ma' Alla bl-Ispirtu Qaddis titfixkel. U tant ikunu qalbu kollox ta' taħt fuq. Ġesu qed jgħidilna f'din l-aħħar sija qabel ma jmut, għodu attenti. Għaliex? Għax ħajġu nies illi it-tajjeb jgħidulu ħażin u l-ħażin jgħidulu tajjeb. U jċabċbu l-vizzju u jitfgħu l-virtu taħt it-tapit għax jistħu mit-tajjeb. Mhux hekk biss qalilna, għad jasal żmien u da qed jgħidu lill-ewwel Knisja, lill-ewwel saċerdoti, meta min joqtol lilkom, għad jasal żmien, għad tasal is-sija, meta jkeċċukom il-barra mit-tempju, mis-sinagoga. Mhux biss ikeċċukom, imma għad tasal sija, meta min joqtolkom ismaħħa l-ereżija ikun jaħseb li qed jagħti qima lill-Alla. U dan narawh fuq it-televiżjoni dirett, persekuzzjoni, qtil. Ġifieri dak li qalilna Ġesu qed ngħixuh, mhux minn nies ta' barra ta' fowx. Ikunu tal-qalba ta' ġewwa illi jaħsbu li qed jagħmlu xi ħaġa f'isem Alla mentri tkun f'isimhom bħal min jiddikjara gwerra f'isem Alla. Mi f'isem Alla xejn. Alla tagħna ma jridx il-qtil, Alla tagħna ma jridx il-gwerer. U kif se nagħmluh dan? Nagħmluh billi nkunu nies ta' talb. Interessanti hawnhekk l-atti tal-Apostli propju meta jiltaqgħu ma' dik il-mara jisimha Lidja. U Lidja, mara minn Tijatira, jerġa' jgħidilna li din kienet negozjanta tal-porpra, kienet qim lill-Alla. U hawnhekk kienet tiġbor in-nies għat-talb fid-dar tagħha. Hawnhekk tfakkarna x'ġara hawnhekk f'Tapinu. Jekk Lidja u nies oħrajn kienu jinġabru fid-dar għat-talb, tant li San Luqa jgħid
hemmhekk kienet dar għat-talb, dar tat-talb. Carmine Grima ukoll fil-festi tal-Madonna f'mumenti partikolari kienet tiġbor in-nies fid-dar tagħha għat-talb. Ħbib tiegħi Tapinu irid ikun il-Mekka tat-talb. Il-kappella tal-Madonna Tapinu tiftaħ il-qalb il-bniedem quddiem il-qalb ta' Alla permezz ta' dillon. Id-dar ta' Lidja trid tfakkarna fil-kappella Tapinu jew id-djar ta' dawn in-nies eżies bħalma kien Franġisk Portelli tal-Pjaga l-Moħbija u Carmine Grima ta' 3 Ave Marijiet u li tatna tant tagħlim fuq l-Ispirtu Santu li kienu jinġabru fid-dar rib il-fgura l-arb u jiġbru n-nies f'mumenti partikolari biex jitolbu. Jalla l-familji tagħna, intom il-morda, l-anzjani, intom in-nies li qed isseguna mid-dar, aħna li noperaw naħdmu f'dan is-santwarju. Inħallu li dal-post id-djar tagħna u l-qlub tagħna ikunu id-djar tat-talb. Ejja Spirtu Qaddis ħalli rresqulek it-talb tagħna u l-ħajja tagħna għal Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, is-saċerdoti, id-djakni, is-seminaristi, partikolarment nitolbu għal dawk li 50 ġranet oħra se jiġu ordnati djakni u saċerdoti. Nitolbu biex il-familji tagħna l-aktar fejn hemm l-inkwiet u l-ġlied jiġu trasformati f'postijiet ta' kwiet, paċi u djar tat-talb. Nitolbu għal dawk in-nies li qalulna nitolbu għalihom illum l-aktar minn dieħla għall-operazzjoni għal dik it-tarbija, għal dawk in-nies li ġew hawnhekk wara fejqan, wara serħan ta' qalb biex bl-interċessjoni tal-Madonna Tapinu insibu l-verità. Nitolbu. Hekk issa nitolbu biex inħejju ruħna għan-novena tal-Ispirtu Santu li dal-waqt nibdew 9 ijiem qabel Pentekoste. Din hija n-novena li talab Ġesu. Ara kemm nagħmlu noveni. Din talabha Ġesu. Il-Madonna u l-Apostli fiċ-ċenaklu jistennew l-Ispirtu Santu. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerta ta' Knisja ferħana, għatja li tgawdi lena ta' dejjem
انت اللي tant عملت معها بيش تفرح بكريستوس سيدنا. آمين. المولاي معكم، نرفع قلوبنا لفوق، الزهاير للمولاي الله تانا. سوى وشيرق تسو مولاي طيب وتجيتا السالفاتسيوني تانا اللي دايم نستقروا الجلوريا تيك إذا بفرح أكبر نشندروها في داني زمين اللي فيه جس ساجريفيكات كريستو الهروف تاليت تانا وبلوفرتا تالجسم تيو في الساجريفيتشيو فيرو تالصليب تم الساجريفيتشي كلها تقبل وقت لانتلق في ديكا السالفاتسيوني تانا سارالينا القسيس الالتار والهروف. عليك فدال فرح تاليت مشرت ما كل يمكن في الدنيا البندمين كلها يمتلو بلينا والقويت السما ما الستات تالانجلي ينسجولك انه تا جلوريا وبلايدا يتنولك قديس. قديس تسوي انت مولاي انتي لاين تا كل قدسية. قدس عليك نطلبوك داون الأوفرتي بالبركة الاسبيرتو تيك باش يصيروا علينا الجسم والدم تا سيدنا جيسو كريستو اللي متى كن سريناتا ومن رايح إباتي هالهوبس رد الهاي أسا تال الدشيبل تيو وقال هودوا وكولوا الكل من دان أجدان وجسمي لينات عليكم. Ekku kol wara l-ikla ħaj l-kalċi reġa radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek li jam xerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papaljun, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fir-ruħ għażiża tas-saċerdot Father Joseph Rapa. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smewien jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li tridint kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek
il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem u natikom islim tiegħek. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek jaħlisni minn ħtiti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek tħallini qatt ninfired minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun. Nitolbu fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn dal-poplu bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatih li jasal għal qawmin mill-imwiet bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-Quddisa se ngħidu 3 Ave Marijiet, mbagħad min irid minnkom nidħlu fil-kappella l-aktar dawk li għandhom xi
talba jew jixtiequ xi grazzja partikolari biex flimkien miegħi nitolbu għal dawk in-nies li jgħidulna nitolbu għalihom minn dan il-post ta' għażiż. Intom ħarġin mill-Knisja tistgħu tieħdu talb marbut max-xahar ta' Mejju imħejji mis-saċerdot Duncan Gauci. Hemm dawk li ngħidulhom il-fjuretti jew fjura kuljum lil Madonna b'mod spiritwali. Ix-xahar ta' Mejju li qegħdin fih. Ukoll fuq il-bulettin hemm it-tifsir tan-novena tal-Ispiritu Sant ħalli nkunu nistgħu ngħixuha minn dan is-santwarju. Nhar l-Erbja ġurnata għażiża, festa kbira tal-Madonna, id-dera tal-Madonna ġewwa Lourdes, ġewwa Fatima. Il-Madonna talbet ir-Rużarju. Hawnhekk tkun it-tieni erba' nistedinkom tiġu flaxija fis-6 nieqes kwart qegħdin nagħmlu rużarju partikolari hawnhekk ġibu l-kuruna ta' rużarju imbagħad jinżel is-saċerdot iberikkom lilkom hawnhekk preżenti u lil morda minn kull fejn tkunu bl-Ewkaristija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftija f'Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftija f'Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftija f'Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Fil-ħlewa ta' Mejju, tagħna Marija, o kemmi doħlejju dak ismek sabi, kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna, bit-tama li talbna jatik l-akbar ġir. Int l-għaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek bik mimli kull żmien. Morru fil-paċi ta' Kristu.